Is-suq waħdini tal-Unjoni Ewropea kien fuq l-aġenda tal-laqgħa lis-Segretarju Parlamentari Jason Azzopardi kellu mal-Malta Business Bureau u li matula tkellem dwar l-att dwar in-negozji żgħar u qal li l-pjan tal-Gvern hu li dan l-att jitressaq fil-Parlament fil-bidu tas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari Jason Azzopardi tkellem ukoll dwar l-importanza tal-copyright u l-pożizzjoni tal-Gvern Malti quddiem il-proposta ta' armonizzazzjoni tal-liġijiet Ewropej relatati mat-tassazzjoni. Il-Gvern Malti sostna Jason Azzopardi jemmen li kull pajjiż għandu jkollu l-flessibilità dwar is-sistemi ta' tassazzjoni u għalhekk ma jaqbilx ma' armonizzazzjoni f'dan is-settur. Dwar il-copyright is-Segretarju Parlamentari qal li qed isir diskussjonijiet mad-Dipartiment tal-Kummerċ għaliex il-pieni mhumiex ta' deterrent biżejjed għall-min jabuża. Jason Azzopardi sostna li l-akbar benefiċċju għal Malta misħubija fl-Unjoni Ewropea kien il-bidla fil-mentalità li permezz tagħha l-Maltin m'għadhomx jaċċettaw dilettantiżmu waqt l-amministrazzjoni saret aktar responsabbli fit-twettiq tal-obbligi